Il-Partit Laburista nqata minn man-nies huwa maqtuħ mir-realtà u qed jinħass aktar minn qatt qabel il-bżonn li l-ġid tal-pajjiż jintlaħaq minn kulħadd. Qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt il-laqgħa reġjonali li saret f'Għawdex il-ġimgħa filgħaxija fejn wieħed li se jibqa' man-nies fil-lokalitajiet jisma' l-bżonnijiet tal-familji, inkluż il-ħtiġijiet tal-għawċin. Fil-fatt waqt din il-laqgħa tkellem dwar l-importanza li jinżamm kuntatt dirett bejn il-Partit Nazzjonalista u ċ-ċittadini Maltin u spjegaw wkoll il-ħsieb li biex b'dan il-Kunsill Ġenerali il-Partit Nazzjonalista se jitrasferixxi ruħu kompletament lejn Għawdex. Alex Borg ikkundanna wkoll il-kampanja negattiva tal-Gvern u l-fake news li qed ikompli xerret fosthom in-narrattiva qarrieqa tal-Partit Laburista dwar kif 9 minn kull 10 żgħażagħ għandhom proprjetà. Meta dan mhux minnu. Fake news oħra hija dwar il-ħafna green spaces li qed isemmi l-Gvern meta ma hemm l-ebda budget għal dawn is-suppost inizjattivi u lanqas hemm time frame. U sqar il-ġid li tant jiftaħar bih il-Gvern ta' Robert Tabela mhux jilħaq lil kulħadd għaliex ħafna nies m'għandhomx saqaf fuq rashom. Apart il-problemi dejjem jiżdiedu relatati mal-vizzi. Fuq kollox utenna l-importanza ta' pjanu viżjoni fit-tul dwar l-overpopulation u l-edukazzjoni, il-kwalità tal-ħajja u l-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin liberu. F'Għawdex Alex Borg sostna wkoll li hija inaċċettabbli li l-Għawċin ikollhom jistennew ħafna ħin biex jaqsmu bejn Malta u Għawdex minħabba l-problemi fil-konnettività. Fl-istess laqgħa, is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello awgura lill-Kumitat Reġjonali u fakkar kif il-Partit Nazzjonalista dedika weekend sħiħa l-Għawċin. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex Norma Camilleri, Beppe Gallia, Luke Said u Frank Anthony Tabbone, membri tal-Kumitat Reġjonali kif ukoll sindki u konsillieri Għawċin.